Il-kobor ta' Marija Ġesu huwa ċ-ċokon tagħha. Iċ-ċokon ta' Marija huwa l-kobor tagħha quddiem Alla. L-istqarrija tagħha għawjien il-qaddejja tal-mulej turina iżbuħija u d-dinjità li naraw lil nfusna bħala l-qaddejja ċkejkna ta' Alla u ta' xulxin. Quddiem il-virus tal-ewwel jien u jien biss u dejjem jien u int qatt u Alla qatt għax jiena biss u dejjem jien mistieden nirrifletti kif ser infassal u nibni dinja aktar miftuħa, b'sens ta' fraternità u qadi. Ejja, Mulej Ġesu, eħlisni minn kull virus tal-moħħ u tal-ispirtu u tal-ġisem. Ejni biex fid-dlam tal-virusijiet illum nixal id-dawl tiegħek ix-xema tal-avvent. Hekk passi żgħar konkreti kuljum nażel il-qadi tiegħek minn qalbi u tal-aħwa bl-imħabba. Żejjinni qalb li tisma' il-karba sikta tal-aħwa u tad-dar komuni li fdajtilna biex nirrispettaw u neħdu ħsieb flimkien. Ejni biex kuljum inkun il-qaddej tiegħek u taħuti fl-imħabba u fis-skiet. Amen.